L-MUB, il-Union Maltija l-impjegati tal-banek, kompliet bl-azzjonijiet tagħha fil-konfront ta' HSBC u tat l-istruzzjoni biex il-membri fiħdana, kif ukoll dawk li mhumiex, ma jirrapportawx għax-xogħol is-Sibt 4 u t-3 7 ta' April. Il-President tal-MUB, William Portelli, saħaq li dan huwa każ partikolari ħafna, kif azzjonijiet simili l-aħħar li ttieħdu mill-Union kien kważi 15-il sena ilu. Sostna li mhuwiex fin-norma tal-Union li jittieħdu dawn l-azzjonijiet, iktar u iktar minħabba l-effett li dawn iħallu fuq il-klijenti. Żied li fejn jidħol dak imsejjaħ collective bargaining raw nuqqasijiet min-naħa tal-bank. Dan kif wara ftehim fawissu li għadda, il-bank irtira l-pakkett finanzjarju mingħajr raġuni valida. Derilna li aħna konna f'temna fuq l-agreement, pratikament anke aħna tajna data 12 ta' Settembru biex niffermaw il-bank unilateralment iddeċida li joħroġ jirtira il-pakkett finanzjarju. Għar-raġunijiet tiegħu biss. In-nota li min-naħa tagħhom l-MUB talbu kontroproposti li l-bank ma offrix. Hija pożizzjoni li żewġ partijiet li jaħdmu bejniethom u aħna kemm il-darba hemm il-korrispondenza li tur kemm il-darba tlablihom li jagħmlu counter proposal għax inkellek nibqgħu sejrinlek kellna aħna bil-fors naraw x'ħanamlu. B'reazzjoni għal dan kelliema l-HSBC Malta sostna li filwaqt li saru arranġamenti biex jitnaqqas l-impatt fuq il-klijenti, il-bank jiddispjaċih għall-aġir tal-Union u jinsab miftuħ għal soluzzjoni fl-aqwa interess tal-ħaddiema, il-klijenti u l-azzjonisti. U sostna li l-bank joffri pakkett ta' benefiċċji kompetittivi lill-impjegati tiegħu. Fl-istess waqt sostna li s-servizz tal-ATM se jibqa' disponibbli u loans, ċekkijiet tal-pensjoni u ġbit ta' flus ta' emerġenza mill-kaxxira se jkunu disponibbli fil-ferat ta' Raħal Ġdid, il-Belt u ta' Sliema, flimkien ma' oħrajn li l-bank se jiftaħ waqt l-azzjonijiet industrijali. Il-bank talab skuża l-inkonvenjenza kawża tal-azzjoni industrijali u se jistinka biex inaqqas dawn l-inkonvenjenzi.